Tentattiv tentattif li għamil tajab għal ħsara li il-Partit Nazjonalista f-San Pawl il-Bahar bl-skandlu ta' s u l-kontrat li ta' t-litsiju taħħa il-ħamiz Grazja l-lagħal jettkelmet permezz ta' stqarrija li ħarġet mill-lim il-personali taħħa. Grazzi l-lagħal jek il-silenzju 72 sija wara l-One News zvela l-istoria. Stqarrija li ġib il-firma tal-Kunsillera Kolla tal-Partit Nazjonalista f-San Pawl il-Bahar għassint l prova li għaddikjarat il-konflittan terestaxħa minn kjala għalet li legalment ma kienieċ obbligata li tamel dan. Dan l-istazzjon jistajizvela li dan mux minnu għalix mill-minuti datati 29 ottobru ta' s-sena 2009 imkien ma jider li għadd-dikjarat li l-kumpanija Velġo ija tazziju taħħa. Kien f'din id-data l-kumpanija ta' grazzja l-għalja ina' t-offerta temporanja biex jixbor l-iskart offerta daret kwasi kontrat u li fissret tħulnet għazziju taħħa ġowvella ta' madwar 400.000 euro. Fl-istqarrija li Antoan Jusin dbat id-darbtej, wahda minnum bl-izbal kollox, jissint ko għalet li minħabba dan il-konflitt, ija ma' votaċ. Xaħġaw koll li ma' t-rizultax mill minuti t-ottubru 2010, tant li l-minuti jamlu għacħara li l-proposta għaddit nemkom. Dan l-istazzjon huwa format li l-istqarrija bdiet fissa teb fiss 7.65 tal-ħamis fil ħodu u b'kollox saru tlet verżjonijiet. L-istqarrija ħarġet wara pressjoni li saret mid-dar ċentrali fuq il-Konsillera tal-Partit biex jiffirmawa tant li dan l-istazzjon huwa format li l-Konsillera tal-Partit kienu mġela jiffirmaw din l-istqarrija konġunta uħot minnom fil-prezenza tal-Kap tal-Partit.